Okej, le, tjedil u ħallit morru s-sajru, ħaniklu. Tajjeb, mela, qabel ma nikkonkludu, nixtieq nerġa' ngħid li hemm ħafna nies qed ibatu biex jorqdu u għalhekk jisna xtaqna nitkellmu fuqha, hemm min jieħdu ħafna sleeping pills biex jorqdu sewwa, ġifieri tista' tkun vera problema li taffettwa l-bniedem ħafna li l-immune system tiegħu, l-ansjetà, id-dwejja ma jistax ikun ferħan ġast għax ma jistax jorqod. Ġifieri dawn il-punti li semmejna sewwa li semmihom ħafna tajjeb wieħed wara ieħor Matteos li tagħmlu iktar exercise sewwa vera jistgħu jgħinu ħafna nies biex ikollhom iktar ħajja sana, ferħana u iktar relaxed. Żmien il-festi, żmien li dak li ikun qiegħed jew den jew jinkwieta, ikun normali li bniedem qisu jingħalaq fih innifsu. Fil-verità, waħda mill-aħjar terapiji għall-irqat aħjar u għal stress ikkontrollat sew huwa li inti toħroġ tiltaqa' man-nies jew tistiden in-nies għandek, illi inti tmur tagħmel l-eżerċizzju għax inti hemmhekk karozza ma kienx magħmula tibqa' dejjem ġol garax li ddur fi triq. Mela ġisimna kif jista' jkun dejjem ikun imwaħħal ma' siġġu jew ma' sufan. Ġisimna meta ħajjiċċaqlaq ħajgħidlek grazzi, ħajferħek, ħajtik raġuni biex terġa' tagħmilha. Pereżempju jien nitkellmu straight. Is-sess pereżempju għalfejn jibqa' jsir għax tieħu gost tagħmlu. Kieku tiddejjaq ma tagħmlux aktar, mela l-moħħ magħmul ipprogrammat li dawk l-affarijiet li l-aħjar huma għalina normalment iħajjarna nibqgħu nagħmluhom. Meta min-naħa l-oħra jitlu affarijiet artifiċjali bħal drogi illi daw ibabsuhom literalment biex jituna l-istess sodisfazzjon bħal l-eżerċizzju bħal sess, għalhekk id-drogi ikun hemm ikun addicted għalih fost l-oħrajn għax jituna dawn il-feelings. Mela ejjew nifukaw fuq affarijiet naturali illi huma l-eżerċizzju, li niltaqgħu man-nies, affarijiet naturali għaliex li bihom nirriproduċu wkoll għax mawx isbaħ minn natura, fejn hemm bżonn ta' kura medika dejjem ħadkellmu ma' psychologist, fejn hemm bżonn naturalment tabib jista' jgħinha wkoll. Fizjoterapista minħabba injuries u ġieħ dejjem tajjeb nieħdu pari, nutritionist u dietitian fejn jidħol l-ikel. U wkoll ma ninsewx illi s-soluzzjonijiet normalment mhumiex bil-fors anzi jiena u Mark naħsbu illi huwa last attempt li għandna mmorru għal affarijiet ta' farmaceutika. L-ewwel naraw x'nistgħu l-bot naturali, bidnaw qed nixorbu tajjeb, nagħmlu l-eżerċizzju, niklu tajjeb, norqdu sew, għax kif qal tajjeb Mark dawk isolvu ħafna mill-issues tal-ħajja. U biex inkompli miegħek, jekk ġejt biex inti ħatmur tfittex sleeping, hemm ħafna affarijiet naturali, għandek il-valeriana, għandek il-melatonin, għandek l-ashwagandha, hemm ħafna prodotti li jaħdmu tajjeb ħafna huma naturali u bla side effects. Ħalli mbagħad last resort tgħid hemm pharmaceuticals li ħajjejnu li għandhom is-side effects imma ħjar torqod raqda tajba. Sewwa u mhux qed tużhom ta' kuljum u tipprova affarijiet naturali iktar on a daily basis, sewwa. Sinjuri, nirringrazzjak.